Bejn Jannar u Settembru ta' din is-sena saru 38 adozzjoni, 34 mill-Indja u 4 mill-Slovakkja. Bilan l-operat fil-proċess għal kull koppja li tixtieq tadotta jitjieb. L-Awtorità tal-Standards tal-ħarsin ta' tfal fih dan il-Ministeru għall-Familja. Nidit standards maħsuba li ħarsu aktar id-drittijiet ta' tfal. Dan fl-istess waqt li jservu tal-linji gwida għal ġenituri prospettivi, kif spjega l-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Matthew Vella. Wieħed mill-iktar punt importanti f'dawn l-standards huwa li l-aġenziji akkreditati għandhom metodu ċar ta' kif ser jkunu qed jiddeliverjaw it-taħriġ lil prospective adoptive parents, allura hemmhekk anke ħankunu qed nibagħtu messaġġ ċar ta' kwalità, messaġġ li żgur ser isarraf for the best interest of the child. Fil-ktejjeb l-standards hemm spjegat fid-dettall x'għandu jsir għal tħejja tajba lil ġenituri prospettivi, kif issir ġenitur prospettiv approvat, informazzjoni dwar l-applikazzjoni għall-adozzjoni u aspetti legali li jirregolaw l-adozzjoni. L-standards ser jgħinu wkoll l-aġenziji akkreditati tal-adozzjoni, kif spjegat Deborah Xkembri mill-Aġenzija Tama. Kien importanti ħafna illi għal-benefiċċju tal-ġenituri li jkunu interessati li jadottaw, ma b'mod speċjali aktar tfal, ikun hemm dawn l-standards illi mhux biss jagħtu gwida, imma jħarsu wkoll id-drittijiet u il-metodi li jistgħu jintużaw ta' kif it-tfal jiġu adottati. Hija qalet li dan huwa mument storiku għall-aġenziji hekk kif qatt ma saret xi ħaġa simili fil-passat u l-bżonn kien ilu jinħass. Kull oġġett imsemmi f'dawn l-standards kien ta' bżonn ġie studjat sew u allura inħossu illi jaqgħad kollox dak kollu li kien hemm bżonn biex verament ikollna suċċess minn dawn l-standards. Il-Ministru Michael Falzon fakkar u tenna l-ħidma tal-Gvern fil-qasam soċjali. Nfakkar li tajna wkoll għotja ta' 10,000 għal dawk li huma adozzjonijiet minn barra u nista' ngħid li diġà infaqnieh, ġifieri qed ngħid li żgur għandna 40 adozzjoni, l-awtorità issa nibqgħu naħdmu iktar fil-qasam soċjali kollu. Għandna żewġ standards fuq l-invalidità li qegħdin barra għall-konsultazzjoni pubblika u nħarsu quddiem li nibqgħu mixjin u nirregolaw is-settur soċjali kollu kemm hu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.